بالكلمة المولاي عمل يلا دي المولاي الكلمك بيركك ويدخل في قلبك برمسة دين الكلمة. ده هو مساج على الكنيسة كلها على دو كل اللي عندهم الجوهر المولاي وهالي الكلمة تنفيد لك قلبك باش انت تكمبلي تنبنى وتتصحح باش تصير وتكون ده كله اللي الله سيخلك باش تكون وتكون وكلي أصلتنا تلا. اطلبوا معي. Amen. Thank you Jesus. Mr. Adis. Grazie. Tal kelma Adisa tijak. Grazie li inti tkellimni. Grazie li inti kompli titrasformani. U tallimni il-kelma Adisa tijak biex biddilni u titrasformani u nsir nixbaħ iktar dejjem il-Ġesu Kristu. Grazie mole Adis li jekk kif jien nirċivi l-kelma tijak għat u għat iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen. Morru fil-ktib tal-Apokalissi. Skrittura verament sabiħa li ħan nitkellem fuq allum parti mis-sensiela ta' talim li qed nagħmlu rigward id-doni tal-Ispirtu Santu. Araw xi tajt il-Bibja. Apokalissi kapitlu 19 vers 10. Vers 10. ħanaqralkom l-aħħar vers tal-vers. For the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Amen? Xi tfisser? Iġifieri mela vers 10 bil-Malti tajt ix-xhieda, it-testimonjanza, ix-xhieda dak li jixheda għal Ġesu huwa l-ispirtu tal-profezija. Eżis aħwa. Aħna llum jien llum ħanitkellem fuq id-don speċifiku u għat mid-disa doni tal-profezija li jissemmew fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Però il-Bibja, il-biċċa kbira tal-Bibja hija profezija. Il-biċċa tal-kbira tal-Bibja issa hemm tipi ta' profeziji. Imma il-Bibja mill-bidu hija ktib ta' profeziji. Hemm tip ta' profezija li inti tista' tara titwettaq madwarek fid-dinja, ma mhux fuq dik hija l-profezija. Profezija, id-don tal-profezija m'għandux jaqsam per se malli tipprofetizza l-futur. Imma il-profezija li inti li bniedem jitkellem taħt dak li jgħidulu bl-Ingliż under divine inspired utterance, jiġifieri meta bniedem ikun qed jitkellem taħt ispirazzjoni divina li ġejja mill-Ispirtu tal-Alla. Alla meta jitkellem fid-dinja jinstema leħnu ta' bniedem. Din interessanti għax forsi ħafna jaħsbu li meta jitkellem Alla, kif inkun naf jitkellem Alla? Bħala se jitkellem Alla. Jien minix hu ovvjament, imma meta l-kelma tal-Alla toħroġ minn fom il-qaddej tal-Alla u minnu, jekk hija l-kelma tal-Alla, Alla qed jitkellem. Amen? U m'hemm bżonn tkun xi uffiċċju, jiġifieri uffiċċju apostoliku, jiġifieri waħda minn dawk il-ħamsa li naraw f'Efesin 4 vers 11 u l-ewwel Korintin kapitlu 12 vers 28 sa 30, jew nkella Atti kapitlu 13 vers 1 u 2. M'hemm bżonn tkun qed minn dawk. Sempliċement inti l-fatt li inta Kristu, l-Spiritu ta' Kristu jammar fik u l-Spiritu ta' Kristu huwa l-Spiritu tal-profesija. Kemm hawn ħansa żikom mistoqsija. Kemm hawn minnkom li intom tħossukom għadkom u jista' jkun li vera ta' ġifieri xejn ħażin, tħossok għadek żgħir, għadek m'intix adekwat iffurmat sew fi Kristu, għadek qed tikber. Olli dek, kont sinċi. Imma intom, ħafna minnkom li għalajtu idejkom tiġġa naf li Alla naf li jużakom, ġifieri, imma xejn ħażin. Kemm minnkom ġieli tkun titkellem ma' xi ħadd u tgħid il-lista dik il-kelma minn fejn ġiet.
dak l-Ispirtu ta' Kristu jitkellem minn ġa fik. Tej daqs kemm nisbalja passer, daqs kemm nagħmel paprati. Alla juża l-papri. Mela, Alla ħares ma jisax il-papri għax il-ħadd ma ħajsib. Kif minn ħajs? Għaw xi ħadd iħossu jiena intitolat. Għaw xa? Għalhekk inti bħalma jgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 4. Pawlu jgħid il-vessela ta' barra hija tal-fuħħar, imma l-Ispirtu ta' ġewwa huwa Talla. Għalhekk inti hemm differenza meta jitkellem Gordon u jitkellem Pastor Gordon, jew Apostle Gordon. Hemm differenza. Tifhem? Għaliex qed jitkellem l-Ispirtu Talla li Alla jammar fih jew fikom ovvjament. Qed titkellem għalih, tifhem? Issa tista' tagħmel tgħid xi profesija ta' barra minn hawn u tkun tal-ġenu ta' bomba u trijat is-sema u l-art u mbagħad wara taqa' karnalment? 100%. Hekk għamel Pietru. Pietru Birnġona. Dak li inti tgħid dak mhux int qed tgħidu. Dak l-ispirtu tal-profesija titkellem minn ġo fik Alla revelaħulek. U mbagħad wara x'qallu? Mur minn quddiem ja xitan. Qed tifhmu Alla juża nies dajfa, ovvjament, kompli jikber u kompli jitgħallem, kompli matura fejn għandek bżonn tqaċċad fejn għandek bżonn taħdem iktar fuq l-erja li għandek bżonn taħdem fuqha, imma ma jfissirx li inti Alla ma jistax jużak, Alla ħansi ħanilek xi ħaġa. Dan id-don partikolari, hemm żewġ doni fil-Bibja partikolari. Għalkemm fl-ewwel Korintin kapitlu 1 vers 7, Pawlu jgħid li l-Knisja ta' Korintu li kienet mimlija prostituti, nies jipprostitwixxu lil xi ieħor, nies jagħmlu żina mar il-ġil man nisa u ma' kulħadd ma' xulxin, jaqalbu lil dak jaqalbu. Min kollox kien hemm. Xi ħaġa interessanti, Pawlu qal lill-Knisja għallhom intom għalkemm rux ma għandkom karnalità iktar mill għandhom il-biċċerija. Però meta tiġi għad-doni tal-Ispirtu Santu, intom vera tibrillaw f'daw. Isn't that interesting? Please, ismawni, mhux qed ngħidlek iġi ġustifikaw il-karnalità ta' għax ovvjament jiena u inti xorta rridu inkomplu nimmaturaw. Imma Alla jurik li Alla lest li jużak il-moment li inti vera tgħidlu mula jibda użani. Mhux ħajjistennik timmatura, għax jgħin għamlu mot inti, tgħid ħanni matura l-ewwel, meta ħajkun biżejjed? Għaw xi ħadd jaf xi-limit? Fejn ħadkun biżejjed? Fejn ħadkun biżejjed. Għax taf kemm taf jiena llum 30 sena fil-mulej għadni qed nimmatura. Qed tifhmu? U għadni nagħmel iċ-ċuċċati. U għadni nagħmel il-paprati. Bħalkom. Qed tifhmu ġifieri inti tħallax il-bniedem ta' barra mal-bniedem ta' ġewwa. Inti mhux mill-bniedem ta' barra tirċievi, inti tirċievi mill-bniedem ta' ġewwa fi Kristu. Issa dawn huma żewġ doni in partikolari, il-profesija u l-ieħor, imma l-ieħor jista' jinqasam fit-tnejn jew kellha nagħmluhom tlieta. Huwa l-profesija u li titkellem bil-lingwi u tipprofetizza. Daw iż-żewġ doni għaw xaħat jaf jamela di? Exercise. Gymnastics with my fingers. Daw iż-żewġ doni. Pawlu jgħid li kulħadd jista' jagħmilhom. Anke l-iktar Kristjan karnali. Għaliex daw it-tnejn jew daw it-tlieta. Qed nagħmilhom tnejn għalissa għax tagħmel titkellem bil-lingwi u tinterpreta l-lingwi. Il-Bibja tgħidlek huma indaqs daqs wieħed li jipprofetizza. Mela jew tipprofetizza u ħanarawha. Jew nkella titkellem bil-lingwi qed tindirizza lil bniedem meta tindirizza hawnhekk dan id-don partikolari meta bniedem jindirizza bniedem, ġifieri Kristjan tindirizza bniedem jew il-Knisja. Jekk inti tindirizza l-Knisja b'messaġġ tal-lingwi li l-Bibja tgħidlek ma jarfux il-bniedem, dak il-lingwa tiġi interpretata. Imma dawk it-tnejn flimkien
huwa indaqs equals ma tipprofetizza. U Pawlu qal kollha tistgħu tipprofetizzaw. Kollha. Kollha. Amen. Kemm minnkom għandkom l-Ispirtu ta' Kristu jammar fikom? Ħannara? Mhux kulħadd qed jolli idea. Kemm minnkom għam l-Ispirtu ta' Kristu jammar fikom jolli idea? Kulħadd jgħid warajja jiena nista' nipprofetizza. Simple as that. Ek għal Ġesu, permess ta' Pawlu, tkellem minn ġo Pawlu. Jekk inti għandek l-Ispirtu ta' Kristu, l-Ispirtu ta' Kristu huwa l-Ispirtu ta' profezija. Amen. Issa, believe it or not, dawn huma once again li inti opera fid-doni ma jfissirx awtomatikament li inti matur. Issa, ċertu knejjes, fortunatament, ċertu knejjes, id-doni ramewhom totalment il-barra, li huwa sagrileġġe, għaliex għalkemm vera li inti d-doni ma jagħmlukx matur, imma fir-realm spiritwali huwa dawk li jagħmluk soprannaturali. Batta differenza? Inti tinsix, ara ħanidilkom ħaġa. Li kieku aħna kellna ngħaddu minn magna X-ray. Ġili rajtuhom dawk il-magni kbar li wara l-X-ray tara skanetru miexi? Ġili rajtuhom? Ma tantx huma komuni, imma l-Amerika għandhom sewwa pereżempju jekk jaqbduk għandhom xi sospett fik jgħidulek għaddi minn dik il-magna. Biex jora, l-airports, tal-airports, ma mhux kollha jkunu hekk. Sewwa scanner allura jgħaddu jekk ikollok revolver, pereżempju f'dik il-magna ħajder revolver. Jekk ikollok xi ħaġa xi bomba fil-magna ħajder. Tifhem jkollhom xi sospett jgħidulek għaddi minn di. Insomma anyway. Li kieku jnaw inti kellna ngħaddu minn scanner simili, imma jkun scanner spiritwali, u minn wara l-scanner ħanaraw x'tip ta' bnidament, minn hawn, mela hawnhekk diħel taħt l-scanner jiena minn hawn law. Minn hawn taraw bniedem naturali. Minn hawn taraw dija. Kif toħroġ jerġa' tara bniedem naturali? Issa isimgħuni moħħkom Spiritu Santu jitkellem. Il-Kristjan Alla jużah mhux imħabba l-bniedem naturali, imma l-bniedem soprannaturali li jammar fik. Naf li hemm ċertu Kristjani ma jużawhomx daw it-terminoloġiji, imma l-Iskrittura tgħidlek bl-aktar mod ċar li inti ġejt imwieled mill-istess Spiritu t'Alla. L-Ispiritu t'Alla huwa divin. Issa forsi tgħidli bombastiku, mhux l-idea tiegħi kienet t'Alla. Issa, qed tifhmu? Allura, meta inti tindirizza, meta inti qed tgħix ħajja spiritwali, qed tgħix fi Kristu, id-demonju mhux il-ġisem jara. Id-demonju jara l-ispirtu. Qed tifhmu aħwa? Id-demonju jara meta jarak lilek, jarak wara scanner. Allora meta jiena ngħix, jiena u inti ngħixu fi Kristu, id-demonju jara Kristjan qed jgħix ta' baby, jgħid da x'inhu jagħmel. Da suppost huwa fuqi, kif qed iħallini nerbaħ fuq. Meta Kristjan jitlob bil-qawwa bil-fidi, id-demonju jara xbija oħra timi tal-Kristu. Allura, meta Alla jħares lejk lilek, jarak bħalu. L-ewwel Ġwanni kapitlu 3, l-aktar mod ċar. Meta aħna nerġgħu naraw il-Ġesu, aħna ħanandunaw li aħna bħalu. Hekk tgħid tal-Iskrittura. Bħalma Ġesu hekk aħna f'din id-dinja. L-ewwel Ġwanni 4 vers 17. Hekk fl-ispirtu ma mhux fil-ġisem. Allura meta inti tibda tgħix from the inside out, kulħadd jgħidha from the inside out, mhux from the outside in. Inti tibda tgħix il-ħajja Kristjana soprannaturali. U iktar ma tgħix from the inside out, iktar il-ġisem trażnu u tiddomina fuq. Qed tifhmu? Mela ħammurru fl-ewwel Korintin kapitlu 12.
L-ewwel Korintin kapitlu 12. Ejlu Spiritu Santu għallimni. Mela daw iż-żewġ doni li titkellem bil-lingwi u tipprofetizza huma doni li Pawlu jgħid kulħadd fil-Knisja jista' jagħmilhom. Kulħadd. Nfakkar il-ħbieb Kristjani oħra ta' denominazzjoni oħrajn li tgħidlek il-lingwi, illum smajt preacher li ġielu nħobb nisimgħu, imma m'għadniex nagħmillu forward għax f'ċertu affarijiet jgħid il-paprati. Tiġadna li aħna konna papri u nagħmlu l-paprati wkoll, imma għal l-lingwa tal-ispirtu, tal-lingwa tat-tongues, jiġifieri, għal imħabba. Nemmen fl-imħabba u nemmen li hija kruċjali li aħna rridu ngħixu fl-imħabba u bħala Kristjani ma nistgħux ngħixu mingħajrha. Imma dik mhux il-lingwa ta' x'għandu x'jasa. Infatti huwa ortodoss, jiġifieri u ġieli tkellem tajjeb da minnu. Imma bdejt ngħid dat jagħmel paprata hu. U batlu messaġġ b'imħabba u batlu l-links tal-messaġġi li għamiltina fuq l-Ispiritu Santu u d-doni tiegħu. Forsi qed jarahom. You never know. Ma għax najru da jew niġiret miegħu, ma tomlu, forsi jaraw. Amen. F'ħafna affarijiet naqbel ħafna miegħu. Ma meta qal lill-lingwi tal-Ispirtu huwa l-imħabba, x'għandu x'jaqsa? X'għandu x'jaqsa? Imma ħanejdlek aħwa. Jekk ma tkunx taf il-kelma sew, taqalija. Għalhekk il-Bibja tittikolha int. U meta tirrispond, meta xi ħadd isaqsik xi ħaġa, mhux tirrispondihom għax il-pastor qalli. Taf x'ġifieri meta jgħidilhom il-pastor qalli, jiġifieri ħażin, ma naqrax il-Bibja u qed nibbaża fuq xi ħadd ieħor qalli. Bħalma xi ħadd qalli dil-ġimgħa, qalli fejn fil-Bibja tiddikjara. Qed int orrajt. U battila turrun skritturi ma risponditniex lura għax medderada tomodhom sal-lum. Int orrajt. Taf kemm il-darba tgħid l-iskrittura? Ħanejna apparentesi ħa. Jekk aħna nemnu li aħna slaten, aħna assissin u saċerdoti. Il-Bibja taf xejdek li s-saċerdoti, li slaten jiddikjaraw, jamlu degrees, declarations and decrees. Umbad battila fejn is-salmist, David, anka fis-salmi, jiena ngħid lil-mulej. Taf kemm il-darba jgħidha s-salmist, I declare. U declare kelma wara kollox tfisser. Mhux li jiena ngħid, mhux l-iskrittura tgħidlek li aħna hemm minna u aħna ngħidu, aħna hemm minna u aħna nistqarru, aħna hemm minna u aħna niddikjara. Imma n-nies għax semgħu, skużi l-kelma bassa. Mela mhux suppost għax hekk dak. Mor arbel il-Bibja qalbi, teqpax balalu. Teqpax mazzun. Għalhekk tambat jiżvijaw. Mbagħad tispiċċa tiċħad l-Ispiritu Santu. Mbagħad tiċħad l-Ispiritu Santu. Għax issa f'daqqa waħda, issa deliverance ma jeżistix, mhux vera. Terġa'? Mela nsejt kemm tajt hawnhekk u biss u kemm bdejt timmanifestaw taqlaw tirremetti u ddawwar. Għax ħadd għamel issa ħadd mur tgħidu minn moħħok il dak il-pastur issa. Mela kompli mur hemm. Għax hemm jixraqlek, hemmhekk hemm inti, hemmhekk postok. Hemm għandek tibqa'. Mur. La kont mazzun jew mazzuna, mur hemm. Fejn jiġħdu l-Ispiritu Santu. Għax il-Kristjaneżmu għamlu għaw. Miflukaw. Some people, they get exactly what they deserve. Halleluja, ħanajt skrittura, ħanajt frażi. Għal-kulħat, għal-kolla kemm aħna tajba dil-frażi. Kulħat jgħidha bl-Ingliż warajja, mbagħad ngħidha bil-Malti. Dishonor is a sin. Id-dishonor li timxi bil-dishonor huwa dnub ta' ħanaqafhem. Ħalli min għandu jifhem, jifhem. U jekk ma taqbilx għalik illum, zomma għal-għada ġabli ħadot tal għadu. Amen. L-ewwel Korintin kapitlu 12. Murin.
inti jekk trid il xi ħadd jgħalmek kif ittir, ħadd tmur għand il-bwaddas? Jekk inti trid il xi ħadd jgħalmek kif tibni mutur, tmux għand Gordon John Manche? Għax ma nifhem xejn, ngħidlek mur għand Sieħ Bitoni. Dak, inġinier bravo. Jekk inti tgħidli irid sajjar li biċċa ħuta tajba Maltija, ngħidlek Nikola taf imma ma nsajjarx ma nafix. Bħalma jgħid il-Malti, il-ħobs tiħ il-min jaf jiklu. Ma tmux għand xi ħadd jirreġettaw id-doni tal-Ispirtu Santu biex jgħalmek fuq id-doni tal-Ispirtu Santu. Anybody home? Għax dak il-pastor għal mhux vera aktar hawn deliverance. U int balalu u mazzun għaxek għallek minn flok mor tarbe l-iskrittura. Mela jinxaqlek u ħaqqek li tmuren. Mu. You're unbelievable. Not everyone, Tom. To those who know they are the ones. Anyway. Ma rridkomx ma tkunu stafu. L-ewwel Korintin kapitlu 12 vers 1. L-aħwa, dwar id-doni ta' Spiritu Santu. Tafu li meta kontu pagani, intom kontum kaxkrin lejn lidu li ma jitkellmux. Bla ma biss kontu tafu di għal ħafna Maltin li kienu mazza fir-reliġjon ta' Ruma Kattoliku għandhom bżonn jimmemorizzaw dil-Iskrittura. Għalhekk ngħidilkom li ħadd hu jitkellem bl-Ispirtu ta' Alla ma jista' jgħid misħu Ġesu. U ħadd ma jista' jgħid Ġesu u l-mulej, jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Amen. Hemm imbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed huwa l-Ispirtu Santu. Hemm ukoll diversi ministeri, ma wkoll l-istess wieħed huwa l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, jew imma l-istess salla li jaħdem kollox kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għall-ġid ta' kulħadd. Lil wieħed kliem il-erf, dan huwa wieħed mid-don. Mhux erf, kliem l-erf, bl-Ingliż word of wisdom. Mill-istess spiritu, li l-ieħor il-kelma ta' sapjenza, mhux sapjenza, kelma ta' sapjenza, word of knowledge, mill-istess spiritu. Li l-ieħor il-fidi, mill-istess spiritu, da mhux fidi kolwinkwa, din hija fidi speċjali, don tal-fidi, ftakar dawn b'doni. Li l-ieħor id-don tal-fejqan, da mhux fejqan, bħalma tgħidilna kulħadd jista' jmitt idejh fuq il-morda u jfiqu, dan huwa don partikolari. Amen? Lil-ieħor, tilkom id-differenza, tiftakar x'inhi id-differenza? Mark kapitlu 16 minn vers 15-20 titkellem meta wieħed qed ixantar il-Vanġelu lid-dinja. Dawn huma doni li jaħdmu fil-Knisja. Amen? Morru mad-dinja kollha u xandru. Daw kollha li jemnu u jitamdu isalvaw. U dawn huma sinjali daw kollha li waqt li qed ixandu l-Vanġelu l-mad-dinja jikkaċċu xaten. Jitkellmu bisna ġodda, iddu jdejhom fuq il-morda. U jfiqu, jekk jixorbu xi valenu, ma tistax tkun ġax il-Knisja tixrob il-valenu, għalkemm hawn bosta knies li jixorbu il-valenu xorta waħda. Speċjalment xi valenu kontra Pastor Gordon John Manche. Dakar, għax il-valenu li ħor imur fil-ston kumbattar bek fit-toilet, dak il-valenu jun fil-qalb u jikkonrombik qudiem Alla. Li-ieħor xi seta tal-mirakli, li-ieħor id-don tal-profezija, li-ieħor id-don tal-għażla tal-ispirti, li-ieħor diversi ilsna smajtu għadi diversi, kulħadd jgħid diversi. Ġifieri mhux tip wieħed, hemm turrun. Għandi studju qatt għaddi ma wasalt għalih, darba miltu qiegħed fuq il-YouTube għandukum. Qiegħed hemm jew le. Imma hemm xi 7 jew 9 diversi lingwi, ġifieri l-funzjoni tagħhom hemm xi 7 jew bej 7 jew 9 funzjonijiet differenti. L-istess Spiritu Santu imma l-funzjoni differenti. Imma jekk inti taqbad il-funzjoni ta' wieħed titfaħħa fil-ieħor ħaġġelet il-parroċċi għax il-funzjoni differenti. Amen? Il-ieħor diversi ilsna lill-ieħor it-tifsir tal-ilsna. Amen? Ismawni. It-tifsir tal-ilsna hemm bżonnu jekk ma jkunx hemm l-ilsna ma hemm bżonnu. Mill-forsi qed jaħdem mal-ilsna, imma ma li ma tib ta' ilsna.
Ma l-ilsna meta tiġu xi ħadd titkellem qed jindirizza lill-Knisja mhux qed jindirizza lill-Alla. Mela funzjoni waħda tindirizza l-Knisja. Funzjoni l-oħra tindirizza lill-Alla. Hemm funzjoni oħra ma tindirizza lil ħadd qed titlob int fl-ispirtu tiegħek, fis-sens qed tinterċedi. Orajt dik dejjem Alla fis-sens imma qed tifhmuha? Hemm diversi ilsna oħrajn. Hemm ilsna li huma wieħed interpretazzjoni u li ieħor traduzzjoni. Dan kollu jaħdmu l-istess spiritu wieħed li qassam il-kull wieħed kif jogħġbu. Għaliex dawn huma importanti jaħwa? Intom tinnotaw li dawn huma doni. Kemm hawn minnkom ġieli tajtu xi don sabiħ li xi ħadd u nef forsi niswilek il-flus dan ir-rigal u inti tajtu minn qalbek il xi ħadd. Hawn xi ħadd għamiltek? Dak ix-xi ħadd inti, dak ir-rigal li inti forsi qatt mort tfittex forsi ordajnu minn fuq l-internet jew mort x'imkien mort ix-shopping center qatt tfittex sakemm issib il dal-persuna jew il dil-persuna rigal li verament ħajjifraħ biha. U da jġejlek u le m'għandi bżonnu tajjeb kif jien. Ejlek inbalalu. Naħseb aħjar neħdok għal psikjatra milli nagħtik rigal. Ħafna Kristjani jekk jgħidu l-Alla. U ma nibżonna maħna d-doni laqwa li għanna l-Bibja l-Ġesu. Daw it-tip ta' Kristjani, da. Meta daw id-doni u ma dawk li għamlu l-Knisja sopranaturali. U daw id-doni kollha isaħħu l-Knisja, jibnu l-Knisja. Mela ħanejlek. Jekk Alla fl-erf perfett tiegħu derlu li l-Knisja għandha bżonn daw id-doni biex ikollha qawwa soprannaturali taħdem fiha, mingħajrhom il-Knisja x'tiġi? Tidnejlek x'tiġi? Knisja oħra b'kull rispett lej aħwa oħra Kristjani li tmur teħlisa. Meta jkollok daw id-doni jaħdmu, tkun Knisja li tmur tinħeles. Pero ħanejlek, mhux knejjes kattolċi Rumani biss jmorru jeħilsuha, għaw bosta knejjes ortodossi, protestanti, evangeliċi, servis ta' 3 kwarti siegħu kulħadd il-barra. Mbagħad tibda tara d-dinja, il-ħażin, il-ħmiġ, l-imbarazz diaboliku pervers. Xi knisja? Knisja rieda, biċċa kbira mejta. Xi knisja? Jekk tittara kif knisja tidher, ara la tal-apostli. Għax daw kienu jħadmu dawk id-doni. Però knejjes oħra fid-dinja li jimxu f'daw il-qawwa tal-Ispiritu Santu, hemm ta'. Issa mhux qed ngħidlek li l-affarijiet l-oħrajn mhux importanti, imma sfortunatament fl-esperjenza tiegħi, bosta knejjes daw l-affarijiet totalment iwarbuhom. Isma'uni jaħwa. Ġesu qal titilqux minn Ġerusalem qabel ma tiġu mill-libsa. Di parti mill-libsa. Di parti mill-libsa li Ġesu libbes il-Knisja tiegħu. Mela, ħafna Kristjani jgħixu mhux imlibsa. U mhux imlibsa tfisser spiritualment arwenin. Amen? Halleluja. Issa, morru l-ewwel Korintin 13. Għansi ħanibda minn vers kapitlu 12 minn ftit qabel. Mela, minn vers 31. Ħabirku għad-doni spirituali u għal-doni ola. Ma jinorikom triq li taddijom il-koll. Ovvjament, semmejta qabel di, daw id-doni aħwa tittimxi fl-imħabba lej Kristu u lej il-ġisem ta' Kristu. Fl-imħabba ma jfissirx li inti dejjem taqbel. Fl-imħabba tfisser li inti hemm affarijiet li ma mhux kulħadd taqbel,
imma timxi xorta b'rispett b'imħabba. Bħalma huma jridu jimxu miegħek, imma inti trid timxi magħhom. Li taqadna l-Kristjani, apparti Kristu l-Missier l-Ispiritu Santu, hija l-imħabba. Issa hawn min vera jaf jimxi fl-imħabba. Kollha kemm aħna rridu nikbru fl-imħabba. L-imħabba talla diġà qiegħda f'qalbna, x'il-Birbja tgħidilna aktar moċ-ċar. L-imħabba talla ġiet imsawba fina permess l-Ispiritu Santu, Romani kapitlu 5 vers 5. Jiġifieri l-imħabba talla diġà qiegħda fik. Inti titteżerċita. Bħal kemm hawn minnkom ħanara, kemm hawn minnkom għandu masal kbir jekk tagħmel il-masal hekk. Hawn xi ħadd jittreni hekk. Elvis, jittorina għal-muscles? ħannara kux bil-bizzejed, għanna. Isimawni, ħantikom eżempju. Mela ħannarikom il-muscle kbir tijaj. Mela, muscle. Sawa? ħana kolla muscles. Il-ġisem kollu muscles. Imma, jekk jina rrit inkabbar il-muscle, x'nagħmel? Nitlob il-Alla biex jidini muscle ieħor? Mhux inħaddam il-muscle irrid biex inkabru. Allura muscle li jien irridu kbir, kull ma rrid nagħmel inħaddem dak li għandi. Hawn nies li jridu jagħmlu ruxma ta' mirakli, l-Ispirtu Alla li jagħmel mirakli diġà jagħmel fik. Inti tħaddmu dak il-muscle. Per eżempju, isimgħu niżel. Listen carefully. Bħala Kristjan, jiena, personali Gordon John Manxe, m'għandakx għalfejn timitani, imma ħanilek kif nopera jiena. Din mhux kwandament minn Alla, din jiena x'naħseb jien. U x'nemmen li l-aħjar għalija. Jiena jekk ikolli sintomu ta' xi ħaġa, uġieħ ta' ras, influenza, li ġieli jiġu fuq bħal ħadd ieħor, sewwa. L-ewwel ħaġa ma naħseb mhux ċempel l-isptar u mur għand it-tabib. L-ewwel ħaġa ma naħseb hija għandi ċans kif nibda nħaddem dak il-muscle tal-fidi, tal-fejqan. Jekk inti naqra ġieħ ta' ras u naqra sneezing u naqra ġuħla u naqra lem, ma l-ewwel ġejt l-isptar u tiġa tiġri għand it-tabib ma tafej għandek xi ħaġa. Mela jekk ikollok xi ħaġa kbira ġiex ħadamel. U d-doni hekk aħwa. Id-doni li huma kollha diġà qegħdin fl-Ispirtu Santu li diġà jgħammar fik, tibda tħaddimhom. Ħaddimhom. Work them, use them, so they will grow. Amen aħwa? U nuk li inti titlob il-Alla biex titlob jinnaf biex tirbaħ il-Malta għal-Kristu, u mbagħad in-nejber li għandek fuq ix-xogħol qatt ma tkellmu fuq il-mulej. L-Iskrittura xejden, Ġesu kunu fidili fil-ftit. U jiena nafdakom b'ħafna aktar. Nies li jagħmlu ħafna aktar ta' falix għax kienu fidili fil-ftit ta'. Alla jaf x'inhu jagħmel. Amen? Vers wieħed li kont nitkellem bil-liżna tal-bnedmin u tal-anġli, kapitlu 13, bla ma kelli l-imħabba kont inkun instrument tar-rami żgħar jew platti ċekċek. Issa, da mhux qed jgħidlek li kont nitkellem bil-liżna, kont nitkellem bid-demonju, għax hawn min jaħseb hekk ukoll. Aħrabhom jekk tisma' xi ħadd jgħidek aħrab. Mhux argument aħrab għax qed ipoġġik fuq on the verge of blasphemy of the Holy Spirit. Fuq il-periklu, qed ipoġġi f'periklu kbir. U kieku kelli d-don tal-profezija u kon naf il-misteri kollha tal-erf kollu, il-misteri kollha tal-erf. Kollu, kieku kelli l-fidi tiegħi sħiħa l-inqanqan l-muntanji, sena ftit. Jekk inti kollok il-fidi sħiħa, mela x'inhu l-appost tal-fidi sħiħa? Il-fidi nieqsa. Għalhekk tikber. Jekk jiena u inti ridu nikbru fil-fidi, mhux Alla tini iktar fidi, Alla ħajtik iktar testijiet, ħalli tħaddem il-fidi. Kemm minnkom ġiet tlabtu l-Alla mulejtin il-paċenzja u batilkom il-paster. Mhux inti tlabtu għall-paċenzja u tattenx titolbu. Lili bat lill-mara. U l-mara tiegħi batilha lili. Ħalli ma nonqsux fil-paċenzja. Mhux ovvja, inti tikber fil-paċenzja, kif ħad tikber?
Inti jekk tissir bodybuilder, kif ħadqod billi toqgħod id-dar toqgħod tara n-nies jaħdmu jarfgħu il-weights? Inti titmur tpoġġilek innifsek taħt il-pressjoni biex tħabbar dak il-muskollu. Mela jekk fidi tista' tkun sħiħa u jista' jkun bniedem li verament huwa bniedem ta' fidi, sinjal li bniedem għadda minn ħafna testijiet biex il-fidi tikber. Amen. Imma ma kellix imħabba jien ma nkun niswa xejn. U hu kelli nqassam ġidi kollu fil-karità. U nagħti ġismi għal-ħruq. Dik qabel kon kelli mistervu, kon kif se jkun nagħti xi ħajt jekk għal tmut u ma jkollokx imħabba, kif tista' jkun? Għax hawn min jagħmel ċertu opri mhux għax iħobbu x'idu jidhru. They love the attention and they love to feel important. U jekk tagħmel hekk ma jiswilek xejn quddiem Alla. Bla ma kont ma kelli maħabba, xejn ma jkun jiswili ta' ġid. Li maħabba taf tistabar u tħen li maħabba mhijiex għajjura u ma tintefaħx biha nifisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhuwiex xieraq, ma tfittix dak li huwa tagħha, xejn ma tinkolla ma żżommx qalba d-deni, ma tifraħx bil-inġustizzja, ma tifraħ bil-verità. Kollox tader, kollox temmen, kollox ittama u kollox issapporti. L-imħabba ma tindem qatt. Jgħibu l-profeziji, jisktu l-ilsna, jgħib l-erf. Ismawni, meta ħajjgħibu daw l-affarijiet? Ejg li meta il-profezija ħajjifqu. Xi aħwa li huma cessationists u Calvinists u xi reformists, għaw xi minnkom da kollu klim Ċiniż. Jiġifieri meta tmur ġo xi knisja jgħidulkom id-doni spiċċaw u mhux veru li jitkellmu bil-sna dak kollox pappagallizmu dak mhux tang jekk jgħidulek. Xi ħaġa. Minn daw tip ta' knejja saħrab. Sfortunatament jeżistu fid-dinja. Anyway, daw jgħidu il-Bibja tgħid li daw ħajjejbu. U meta ħajbu, jekk skont inti tammen li vera daw spiċċaw, meta spiċċaw? Jgħidulek meta ġiet il-Bibja. Vera? Il-Bibja kienet tiġa teżisti. Apparti li mkien ma tgħidlek li għax spiċċajna għadna l-Bibja u għandna l-Bibja, id-daw il-profesiji jifu. Anzi, il-Bibja tiġi tmotija l-inna biex aħna narblu kollox bil-Bibja. Amen? Issa, jekk li kieku l-profesiji, isma għadi, ħanna prova ngħidha sewa tifhmuni. Peress li għaw xi ħud jgħidu il-profesiji u l-lingwi dawk jifqu once li ġi l-Bibja sa ma nibżgħu dal-faġġanna l-Bibja. Sena ftit. Jekk inti vera temmen hekk, apparti li temmen ħażin, mela anke l-erf jieqaf. U għalhekk inti qed tirraġuna ta' balalu. Għax mhux il-profeziji biss għalhekk li ħajjefqu, meta jiġi l-perfett u meta l-perfett. Tidnejdilkom meta? Fej għaw x'imkien fid-dinja perfett? Mela mhux f'din l-art il-perfett ta' ġej. Infett ma dan morru fil-ġenna. Tidnejdlek għaliex fil-ġenna? Għax fil-ġenna mhux ħajkollok bżonn profeziji. Fil-ġenna mhux ħajkollok fejn bżonn fejqan. Fil-ġenna mhux ħajkollok bżonn titkellem bil-lingwi. Amen aħwa. Amen. Biex jekk xi ħadd jgħidlek imma l-Bibja tgħid li l-profeziji jifqu. Eżatt, meta tmur il-ġenna m'intax ħajkollok bżonn profeziji. U jgħidil anke l-erf ta' naqas, għax għalhekk qed titkellem ta' balalu. Żgur naqaslek lilek. Amen. Mela mbagħad meta jfeġġ dak li hu sħiħ, jiġifieri perfett. Mela la jiena u laqqas inti minti perfett. La l-isqof u laqqas il-papa u laqqas l-ebda apostlu ma perfett. Il-perfett jiġifieri meta s-salta tas-sema tinvadi din l-art. U mbagħad il-ġenna tal-art terġa' tiġi fuq din, hemmhekk ikun ġi kollox reġa' perfett. Amen. Imma meta jfeġġ dak li hu sħiħ, jgħid dak li hu nieqes, meta kont tarbija kont nitkellem ta' tarbija, nħoss ta' tarbija, naħseb ta' tarbija, meta sirt raġel jew nkella matur warrab dak li hu ta' tarbija. Bħalissa naraw bħalli kieku f'mera mċajpra. Kulħadd smajta di? Ġifieri aħna anke meta inti għandek nies fil-ġisem ta' Kristu
li vera għandhom revelazzjonijiet fuq ċertu suġġetti vera tal-ġen. Tu pieċi tismaħħom jgħalmu għax għandhom ħafna revelazzjoni fuq ċertu suġġetti. Imma anka għandek kemm għandek revelazzjoni, għat m'għandekx il-kompletezza tal-ebda suġġett. M'għandek il-kompletezza tal-ebda suġġett. Li nafu li Kristu żgur huwa s-salvatur tad-dinja. Dak m'hemm xi ieħor bħalu. U qatt ma jkun hemm. That's it. Li huwa li ben tal-ħaj, li permess jew biss issa nsalvaw. Imma mbagħad affarijiet oħrajn, kollox imċajpar naraw. Imma mbagħad naraw wiċċ imbuċ. Issa naraf u biċċa, imbagħad nara bħalma jien magħruf issa. Issa hawnni fidi tama u mħabba. It-tlieta jibqgħu, il-kbir fosthom hija l-imħabba. Ejja mmorru nkomplu, l-ewwel Korinti kapitlu 14. Fittxu l-imħabba mela. U warmu d-doni. X'ma tkom bżonna? Laqwa li għandkom l-imħabba. Mhux verek tgħid il-Bibja. Ma ċertu knejjes hekk jirreġuna. Għavolja ċertu knejjes li jgħidu fittxu l-imħabba m'għandhom l-ebda mħabbata. U m'għandhomx qatra mħabba għal ċertu nies. Għax kieku ma jmorrux jagħmlu rixmata video sta Valenu u gideb. Mħabba sabiħa. Ix-xen ukoll għad-doni tal-Ispiritu Santu. Mela iva, mela, żgur li titħabbu, żgur li titmxu fl-imħabba. Imma mhux mingħajr ma tix-xen u għad-doni tal-Ispiritu Santu. U l-akbar don, ara fejna, hija l-profezija. Din mhix don għal nies ta' ċertu uffiċċju biss, għal kull Kristjan. Għax min jitkellem bl-ilsna, ma jkunx jitkellem mal-bniedem. Għaliex dan it-tip ta' ilsna li tisemmijaw, dan jitkellem malla. Lil dan ħadd ma jifmu. Stanna ftit. Il-dak il-ħabib, il-raġel tal-mulejta, li huwa ortodoss, u li beda jgħid fuq il-video għalli il-lingwa tal-Ispirtu hija l-imħabba, mhux il-lingwi li jgħidu ċertu Kristjani. Hawnhekk qed jgħidlek ħadd ma jifmu da. Din hija lingwa li hemm lingwa li hija soprannaturali u ħadd ma jifhimha. Imma hija lingwa. U għalhekk għandek bżonn li jekk qed tuża biex tindirizza knisja, għandek bżonn l-interpretazzjoni. Jiena nibda ngħid imma dawx Bibbja jaqraw. Nibda għax mhix daqshekk diffiċli biex tarahom dawn l-affarijiet. Imma naħseb kienu jaraw ħafna paparissima. U għabaqaw jagħmlu l-paprati. Tiftakruh paparissima, għaw ġaħat jiftakru paparissima. Et jgħidlek di lingwa ma jifhimha ħadd. Mela tiġi tgħidli għax dawk meta tkellmu, dak jitkellmu bit-Taljan, bit-Ċiniż, bit-Spanjol. Et jgħidlek ma jifhimha ħadd. Kemm trid tkun teologu tuba? Ejwa mamma mija ma jifhimha ħadd titfisser bihan, mhux ma jifhimha ħadd. Qed jgħidlek Alla biss jifhimha. U għalhekk għandek bżonn id-don tal-interpretazzjoni għax il-bniedem ma jifhimix. Oh, Jesus, help me, Lord. Imma possibbli il-sens komun daqshekk sarrari. Qed jgħidlek din hija lingwa. The speaking of tongues hija lingwa li l-ebda bniedem ma jifhem. Imma hija lingwa reali. Mela tiġi tgħidli xi paprata għax daw kienu jitkellmu bit-Taljan, bl-Ispanjol, bil-Arbi, bil-Ludi. Dawk lingwi ħanfakrek jifhmuhom. Bil-ħaq iva jifhmuhom da. Meta nintaqgħu minn xi wieħed minn daw taf jgħidulhom I need to cast the spirit of stupidity from you right now. U xi wħud għandhom dal-ispirtu ta' stupidaġni fuq pulpti. Jgħidlek lingwa li l-ebda bniedem ma jifhem. X'inhi tifhem iktar minn hekk?
min jgħid il-fejqan mhux għallum. Għax la maħlaqgħux, mela m'għadux għallum għax għalik m'hawnx. Għaliex ma tumiljax ruħek, tmur fit-tex il-mulej u tikol dik il-bibja. Mela toħroġ xi trina fażulla minn l-infern. U tibda tallem dawk mhux lingwi vera, dawk kull ma jagħmlu treddin. Qed jgħidlek lingwa li l-bniedem ma jifhimix. Għalhekk għandek bżonn id-don tal-interpretazzjoni. Nġibu ħamar kollu, ok? Do you see it? Għaw xaħata tħarġ li l-bibja. Jaqbillek taħħa ngħidlek għax intaqgħu ma' xi wieħed minn daw iċ-ċebit tikka u jħawwadlek il-pedamenti ta' moħħok u jkun it-tort tiegħek għax inti mhux qed taqra l-bibja. Hello! Għax min jitkellem bl-ilsna? Sur pastur, jew sur dak l-ortodoss ta' fuq il-Facebook. Iqaf ejt l-stupidaġni. Għax malħaqtu xint biddilt il-bibja li ċara. Emmilsna. Daw l-isna ma jifhom l-ebda bniedem. Li kieku jiena, per eżempju, jien Gordon John Manche, inħobb il-lingwi. Tiġettilkom jiena nitkellem 6 lingwi. English language, Maltese language, Italian language, Spanish language, angelic language, and body language. Amen! Mela, skerzi aparte, vera nitkellem 4 lingwi ġifieri. Bl-4 lingwi jiena wassalt nies lejn Kristu, bl-Ispanjol, bit-Taljan, bl-Ingliż u bil-Malti. Għax nħobb il-lingwi. Nħobbhom il-lingwi, jiġuni iktar faċli forsi minn xi wħud. Imma meta jiena tkellem bil-lingwi li ma jinarfux, ma x'għatallimtu għax itallimtu għax qed nistudjah, għax ġew fuqi fil-mamudija tal-Ispirtu Santu li bosta minn daw hekk imsejħa knejjes żarmati mill-qawwa talla ċaħdu. Għax min jitkellem bl-ilsna ma jkunx jitkellem mal-bniedem għaliex il-Alla jkun jitkellem u l-ebda bniedem ma jifhem x'ikun qiegħed jgħid. Għax għall-bniedem, kulħadd jgħid għall-bniedem huwa misteru. Mhux għall-Alla. Għall-bniedem huwa misteru, mhux għall-Alla. Amen. Imma dak li jipprovedizza, ara wassa, jipprovedizza. Ikun jitkellem għal-bniedem biex jibni u jħeġġeġ u jqawwi l-qalb. Mela l-ewwel jitkellem għal-lingwa personali. Jekk inti ħatuża dan id-don li titkellem bil-lingwi bejnek u bejn Alla dak għamlu kemm trid. Fil-knisja, fix-shower, waqt li qed issuq talaq ġajnejk għax ispiċċa l-ġenna. Sewa? Dak tista' tagħmlu x'int trid. Issa hekk ħad indirizza l-bniedem imra jew ħad ipprofetizza. Jew kellha titkellem bil-lingwi u tinterpreta. Qed tifhmu għadi aħwa. Għax jiena nibda ngħid imma dej. Pereżempju di u dawn. Ilhom jiġu hawn snin. Kif jispiċċaw imorru x'imkien fejn jgħidulek id-dona tal-Ispirtu Santu spiċċaw. Int kont hawn jew ma kontx hawn. Aħna jew maħni. Kif jista' jkun issir daqshekk tuba? Kif jista' jkun instess tinħeles mid-demonju u tmur post grupp ta' nies jiġi jgħidulek mhux vera tkeċċi x-xjetan. Meta int waħda minnhom kont. Għax kont qed tagħmel qed tisfer qed tiżżuvjetta bl-Ispirtu tal-Alla u bil-Knisja tal-Alla meta bdejt inħeles. They will have to give an account on Judgment Day for denying their Lord. Ma jina ma ċħattux il-Ġesu. Ġesu għacċettajt issa.
Ġesu bla qawwa, Ġesu bla Spiritu Santu. Ma dak li jipprovvedizza jkun jitkellem mal-bniedem biex jibnu jħeġġeġ u jqawwi l-qalb. Min jitkellem bl-ilsna lilu nnifsu jkun qed jibni. Iżda min jipprovvedizza jkun qed jibni l-Knisja. Mela għamilhom it-tnejn, mhux qed jgħidlek waħda jew l-oħra, għamilhom tnejn. Ibni lek innifsek u bni l-Knisja. Il-koll kemm intom nixtieqkom titkellmu bl-ilsna. Pawlu seta' jgħidlek li kieku jaf li mhux kulħadd jista' jitkellem bl-ilsna. Pawlu seta' jgħidlek għax jieħu seta' jgħidlek. Waqt li jaf li mhux kulħadd jista' jitkellem bl-ilsna jkun qed nkun inġust. Għax kull xi ħadd jgħidu Pawlu mhux sewwa tgħidlek għax inti taf li mhux kulħadd ħa jitkellem bl-ilsna. Pawlu qed jgħidulhom jien nixtieqkom kollha kemm inkom titkellmu bl-ilsna. Speċjalment il-lingwa personali tiegħek mal-mulej. Amen. Iżda aktar, ismawni fil-parantesi, aktar li fil-Knisja irridkom tipprovvedizzaw. Għaliex? Għax meta titkellem bil-lisna u qed tindirizza poplu bil-lisna u ma jkollokx interpretazzjoni ma tibni lil ħadd. Imma jekk tipprovvedizza tibni l-Knisja. Sekemm ma titkellimx bil-lingwa u tinterpreta għax huma mbagħad jiġi equal. Qed tifhmu aħwa? Amen. Għaliex min jipprovvedizza jiswa aktar minn min jitkellem bl-ilsna jekk ma jfissirx xi jkun qed qiegħed jgħid ħalli tinbena Knisja. Mela daw id-doni, daw it-tlieta li naqsmuhom ishom tnej gruppi, profezija kulħadd jgħid il-profezija hija l-istess bħal indaqs ma' il-bniedem li jitkellem mill-lingwi u jipprovvedizza. Mela min jitkellem bil-lingwi fil-Knisja u jipprovvedizza, żgur mhux jitkellem jew nifsu għax inti m'għandek bżonn interpretazzjoni għalik innifsek, kull m'għandha interpretazzjoni bżonn il-Knisja ħadd indirizza Knisja. Amen. Issa l-aħwa, kieku jiena kelli nġib foskom nitkellem bl-isna, ġifieri ħan indirizza lilkom issa, ġifieri meta jekk jiena niġi foskom. U nibda nippritka u nitkellem bil-isma. Xila karra romokondri sila mandaka tidoroboko. Raki hissa mandoko brodaka. Dak ix-xitan issa ara żarda xtejda. Issa tista' jgħidli dak minn moħħok. Ma tista' tgħidli qaċej. Għax nitkellem taħt l-Ispiritu Santu, apparti li għandha l-Ispiritu tal-Lafija. Issa, dak id-don waqt li jiena prattikajtu, imma ma kienx taġġejt għalik għax ħadd minnkom ma fehm kelma. Xi ħaġa interessanti fuq daw iż-żewġ doni. Fuq id-don tal-profesija u tal-li titkellem bil-lingwi tinterpreta, Pawlu jagħmilha bl-aktar moċċar isimgħu għadi li l-bniedem li juħaddanhom u fil-kontroll tagħhom. Għalhekk Pawlu tista' titkellem bil-lisna x'in trid u tista' tipprovvedizza x'in trid. Jiġri dawn huma doni jiena nista' nitkellem bil-lingwi x'in irrid. Għax once li inti mklejt, issa mklejt, l-Ispirtu Alla fik. Sewwa mela x'inti tipprevedizza x'għaliex għax il-kelma tipprevedizza x'għaliex qiegħda hemmhekk biex tibni l-Knisja, kliem ta' kuraġġ, kliem ta' eżortazzjoni, kelma li ġeha revelatorja mill-Ispirtu Alla biex jinkoraġġi, jibni u jħeġġeġ. Il-profesija, don tal-profesija, qatt ma ġib kundanna. Għax bl-aktar moċċar Pawlu jgħid, issa hemm kliem profetiku li jista' iġib il xi ħadd u jwerwru u pereżempju li iwa hemm. Imma dak issa mhux don tal-profesija, dak issa kelma profetika fej bniedem qed jopera taħt l-unzjoni ta' profeta. Amen? Tħallatom xi tnejn, wieħed huwa d-don ta' profezija u l-oħra hija kelma profetika biex iġib correction. Amen? Alleluja. U fit-Testament il-Qadim, anka fit-Testament il-Ġdid, naraw fejn ġew ġieli pereżempju kliem profetiku sew mill-Apostlu Pawlu, sew minn Pietru, sew minn Agabu, fejn daw mhux id-don tal-profezija kienu taħdmu dakinhar, dak kienu qed joperaw taħt dilka profetika u kellhom kelma profetika għall-Knisja. Wieħed minnhom spiċċa kaput b'kelma profetika. Meta tafu, meta l-ġudika għati tal-Apostli 10, sorry, meta Pawlu ġudika b'kelma profetika lil profeta fals Bar Ġesu ġewwa
ġewwa Ċipru. Għax kien hemm profeta fals qed iwaqqaf qed ifixkel il-Vanġelu. U da għal kelma profetika fuqu u ġudikaħ u għama. Tgħid li għadhom isiru dawn l-affarijiet iva. Naf raġel Talla morru waraw għax għadni jiena personali qatt ma rajt xejn ħażin fih. Sa nispera ma jiżvija xi xettajn. Imma ma jaħsibx li ħajġrilu hekk miskin. Fisem Kristu l-mulej kompli jużaħ. Jismu Alf Lukaw. Morru wara. Raġel vera mimli bil-grazzja u l-mħabba Talla. Imma raġel bomba. Morru wara. Alf Lukaw jismu. Simaw. Se jekk jiżvija, timitawx jekk jiżvija. Ma jalla qatt ma jkun hekk. U laqsik kieku wara kollha ġenti. Mhux ir-raġel titolli il-Kristu f'dak il-persuna. Amen. Mela, issa l-aħwa kieku jiena kelli niġi foskom nitkellem bl-ilsna, xi jkun jiswilkom jekk il-kliem li ngħidilkom ikun ma jkunx fih xi revelazzjoni. Mela, nista' nkun nitkellem bil-lingwi. Mbagħad nagħti revelazzjoni, jew erf, jew profezija, jew talima. Aħwa intom tirrealizzaw li daw l-affarijiet iħadnuhom u jsiru ġari vera vla. L-istess bħal fl-istrumenti daq bħal bla ħajja. Flawt jew ċetra kieku daw ma jagħtux il-ħna li jingħażlu minn xi xejn, kif jista' wieħed jaraf x'inhu jindaq bil-flawt jew x'inhu jindaq biċ-ċetra. Mela din id-don, kulħadd jerġa' qed nirrepeti lil nifsi. Id-don tal-profezija u d-don tal-lingwi bl-interpretazzjoni meta tiġi indirizzat lill-Knisja irid iwassal messaġġ biex jibni. Amen? Amen? U jekk it-trumbetta tagħti leħen li ma tarafx x'inhu, min iħejjiru huwa taqbida. Ekku kol intom, jekk bil-sinkom ma tlisnux kliem li jinftijem mal-Knisja ġifieri, meta tindirizza l-Knisja, kif jista' wieħed jinfhem xi tkun qed tgħid? Tkunu qegħdin titkellmu fl-ajru, ma għalhomx tkunu qed titkellmu bid-demonju bħal ma jgħidu xi qed tgħid xi ħaġa imma ħadd ma tibbenefika fuqha jekk qed tindirizza l-Knisja. Amen? Tkunu qed titkellmu fl-ajru. Hemm bosta l-ħna fid-dinja u ebda wieħed minnhom huwa bla sens. Għal Alla ovvjament għax Alla jifhem kollox. Imma jekk jiena ma nafx is-sens tal-leħen ikun barrani għal min jitkellem u min jitkellem ikun barrani għalija. Ekku kol intom la darba intom imxenqin għad-doni spirituali u jekk għandkom tkunu, fitxu li timtlew sewwa bihom imma dejjem għall-bini tal-Knisja. Smajtu għadik kemm sabiħa? Ġifieri d-doni dejjem użhom. Fih dan il-Knisja, mhux meta tkun ħdejk waħdek fix-xawer u s-suq tista' pereżempju jiena qatta ħafna ħin anke matul il-ġimgħa anke llum, ħafna qattajt ħin nitlob il-lingwi. Waħdi. Jien qed nibni lil nifsi għax iskrittur tgħidlek meta tibni l-ispirtu, meta tkellem bil-lingwi inti tibni lek innifsek. Dik il-kelma fil-għidta fil-tissa jisek tpoġġi l-batteri fuq ċarġer u tiċċarġa l-batteri tiegħek. Dak li qed tagħmel inti, għalhekk inħeġġitkom kuljum jekk qed issuq, jekk qed fix-xawer, jekk qed tistrieħ, whatever. Tifhem jew miexi fi triq, itkellem bil-lingwi. Dak il-ħin ma tindirizza lil ħadd bejnek u bejn Alla. U qed tibni lek nifsek, qed tiċċarġa lilek nifsek. Imma jekk jiena niġi nkellimkom bil-lingwi lilkom x'ħajswilkom. Ma jfissirx li huwa bix-xitan, ġast mhux qed nużaħ tajjeb dak id-do. Qed tifhmu Halleluja. Mela, fitxu li timtlew sewwa bihom imma dejjem għall-bini tal-Knisja, dejjem. Għalhekk min jitkellem bl-isna għandu jitlob id-don tat-tifsir. Per eżempju, hawnhekk, speċjalment fil-weekends anke matul il-ġimgħa, ġieli snajna nies jitkellmu bil-isna. Anke jiena ġieli kelli dik l-unction jgħidula bl-Ingliż, fejn tkellimt lingwa u mbagħad interpretajta. Amen? Imma dak kulħadd jgħidha, jien dan nista' nagħmlu. Imma pastor nibżejn, isma' qalbi. Jekk inti qalbek hija sew, mhux għax ma tistax tiżbalja, ma qalbek hija sew qudiem il-mulej. Tibżax li ħad iżbalja. Nista' ngħidlek isma' ngħidlek hemmhekk kont żbaljata jew kont żbaljati. Mhux aħjar titgħallemha. Fejn titgħallem ant tal-ħaxix? Ant tal-grocer ħadbu titgħallem kif titkellem bil-lingwi. Mhux hawn titħaddanhom id-doni u titgħallimhom u tħaddanhom u tiġi instructed kif għandhom joperaw. Amen. Għax jekk jiena nitlob bl-isna l-ispirtu tiegħu jkun jitlob imma moħħ jibqa' bla frott. Isimgħuha kemm sabiħa skrittura qbattu għadi. Jekk jiena nitlob bl-isna
L-Ispirtu tiegħi jkun qed jitlob. Smajta minn fejn ħireġ? Mhux mill-ġisem. Ma moħħi jibqa' karawetta. Ġvija xi kultant jgħidu li pasta xina ma ninfhem xejn. Mhux hekk tgħidlek l-Iskrittura li ma tifhem xejn. Inti jekk titkellem lingwa li tifhem tkellem bil-Malti, bl-Ingliż. Il-kelma tal-Ispirtu ħadd ma ħajfhimha. Imma jekk titkellem bejnek u bejn Alla m'għandekx għalfejn tifhimha. Għax inti qed titlob qed tinterċedi. Ismgħuni aħwa xi kultant fl-esperjenza tiegħi, mhux l-ewwel darba pereżempju li jew nkun qed nitlob naturali jew nkun qed naqra l-Bibja f'daqqa waħda tiġini din il-tqanqil. Mhux l-ewwel darba li pereżempju jiena ġietni tiġi mqanqal biex nibda nitlob għal xi ħadd ninterċedi. Aħwa, innotawhom dawn l-affarijiet għax l-Ispirtu tal-Alla jkun qed imexxik biex tinterċedi għal xi ħadd f'xi ħin partikolari. Jista' jkun dak il-persuna huwa fil-periklu. U dak il-ħin il-mulej għajjem in-nies biex jinterċedu. Amen? Meta jiena nsifer jew meta aħwa jsifru fuq missjoni, jittolbu għalihom żewhom fit-talb. U l-aħjar mod li titlob għalihom hija Spiritu Santu hu over, ħalli titlob għalihom issa. U bda tkellem bil-lingwi. Amen. Alleluja. Qed nitalmu xi ħaġa ħwa ħa nispiċċawha ta' 6 sekondi oħra. Grazzi Ġesu. Għalhekk jekk jiena nitlob l-isla, l-Ispirtu tiegħi jkun qed jitlob, imma moħħu jibqa' bla frott. X'nagħmel mela? Nitlob bl-Ispirtu, imma wkoll nitlob bin-natural. B'moħħi. Inkanta salmi bl-Ispirtu, imma nkanta wkoll b'moħħi wkoll. Jekk int tfaħħar bl-Ispirtu, kif jista' wieħed li m'għandux il-grazzja tal-Alla jgħid ammen, jiġifieri jekk jiena ħa niġi nfaħħar il-mulej qudiemkom qed nindirizzalkom. Ma Alla ma jimpurtax dak xi nirri. Imma jekk jiena ħa nagħmel xi messaġġ ta' kuraġġ u jiena nkellimkom bil-lingwi. Ma tiġix tgħidli, pastor ma fim xejn ta' naħseb dik mid-demonju kienet. Tgħidix ta' qalbi. Le, jista' jkun 100% minn Alla, imma mhux użat tajjeb fil-waqt sewwa. Qed tifhmuha? U l-Iskrittura tgħidlek li il-koll kemm aħna ħasra. Mela, ħana qabżu ftit. Dan mbagħad inkompluh tax ħalli nkompluh il-kallari darb'oħra. Imma fimtum illum aħwa. Kien fimtu importanti kemm aħna meta aħna tkun qed inħadnu d-doni, ftakar l-Ispirtu Santu huwa id-don tal-missier għall-Knisja, mhux id-don tal-missier għad-dinja. Id-don tal-missier huwa Ġesu għad-dinja, imma l-Knisja huwa l-Ispirtu Santu. Tiġħaġġ id-doni tal-Ispirtu Santu, tkun qed tidneb, tkun qed tonqos. U tkun qed topra isek qed tittir b'ajruplan biġwenħa waħda. Vera ta'? Fatti xi ħaġa interessanti, kontu tafu li hemm 9 doni u hemm 9 frottiet. Biex jittir ibbilanċjat. Mela min joqgħod jolli biss il-frott għandu ġwenħa. U l-oħra ma tantx ħoddu mittir. Min jolli biss id-doni u qatt ma jolli l-frott. Problema oħra. U żomm it-tnejn. ħattir mal-mulej. Amen aħwa. Alleluja, tal-limtu xi ħaġa lejla. Thank you Jesus. Ejja nqumu bil-ifqa. Itolbu miegħi. Grazzi mulej qaddis. Għaw xi ħadd minnkom itallimtu xi ħaġa ġdid illum. Għenitkom di. Amen. Halleluja. Kulħadd jgħid warajja. Illum isser qaddis. Niddikjara minn fommi. U minn qalbi nemmen li Ġesu Kristu huwa l-mulej u s-sit u s-salvatur tiegħi. Mulej qaddis imlini bl-Ispirtu Santu u kompli użani għall-glorja tiegħek. Mulej nemmen li l-Ispirtu tal-Alla jammar fija fil-kompletezza tiegħu. Għalhekk użani mulej bid-doni tal-Ispirtu Santu li diġà jammar fija. Kompli mlini mulej u kisser minn fuq ħajti dak kollu li mhux ġejn minnek. Aħfilli mulej fejn jiena ma qdart
jew illimitajt, jew injorajt id-doni tal-Ispiritu Santu. Għatin il-ġuħolaċ, ħankompli nixxennaq, iva li nikber fil-mħabba, ma nkompli nixxennaq li nikber fid-doni tal-Ispiritu Santu. Biex jien nkun persuna kompluta, matura fi Kristu Ġesu, għal-glorja tiegħek Messir. Amen. Alleluja, tu ċebxi bakbar jmole. Alleluja. Il-paċi ma'kom eżez aħwa Maltin u għawċin, narawkom nar is-sibt li ġej, fis-7 ta' flaxija l-ħat fil-ħodu fl-10, il-pija l-paċi ma'kom narawkom. Kompli mtela bil-mħabba talla u kompli ħaddan u xenna għad-doni soprannaturali tal-Ispiritu Santu. Ciao, ciao. God bless you. Alleluja. Jekk hawn xi ħadd għandek bżonn it-talb, oħroġ issa għat-talb.